F'kollaborazzjoni mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA, il-Gvern ħabbar investiment ġdid immirat biex xejn klabs Maltin ikopru parti mill-ispejjeż relatati mal-impenji tagħhom biex jirrappreżentaw il-pajjiżna fil-kampjonati Ewropej. Waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-President tal-MFA Bjorn Vassallo u Carlo Mikallef, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, l-MTA, il-Ministru responsabbli mit-Turiżmu, Joe Etienne Bela, għal il-Gvern jemmen li dan l-investiment fl-isport ikompli jagħti appoġġ lill-atleti u l-organizzazzjonijiet sportivi lokali. L-kollaborazzjoni bil-MTA u l-klabs tal-futbol Maltin li ħajjieħdu sehem f'kompetizzjonijiet Ewropej huwa importanti ħafna meta ikunu qed jikkompetu fl-Ewropa dawn it-timijiet ikunu qed jagħmlu reklam għal pajjiżna. Kull rebħa għal dawn it-timijiet hija rebħa għal Malta. Fil-preżenza ta' diversi rappreżentanti tal-klabs li se jipparteċipaw fil-kompetizzjonijiet Ewropej, il-President tal-MFA spjega li din l-għajnuna tirrifletti professjonalità dejjem tikber fil-futbol Malti. Għaliex ovvjament isiru ħafna sforzi u naħseb dawk l-isforzi wkoll illum qed nieħdu r-ritorn tagħhom. Ġifieri l-sena l-oħra kellna għall-ewwel darba klabb Malti dar fil-kompetizzjonijiet Ewropej fil-gruppi, torna ma' affarijiet kollha pożittivi, affarijiet sbieħ ta' kburija nazzjonali, joħolqu ħafna emozzjonijiet fost il-partitarji tagħna u dawn ma jiġux mix-xejn, jiġu b'ħafna ħidma, ħafna investiment u naħseb li l-assoċjazzjoni flimkien mal-klabs, flimkien mal-membri tagħha qiegħda taħdem ħafna biex naslu f'dan il-livell. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-MTA qal kif għal darb'oħra l-awtorità tikkonferma l-għajnuna tagħha lejn l-isport Malti fi sforz ta' ħidma kollaborattiva slibqa taħdem mill-qrib mal-klabs biex tissaħħaħ il-promozzjoni ta' Malta. Spjega li l-brand tagħha ta' Visit Malta se tkun sponsor uffiċjali fil-flokkijiet ta' klabs biex bekk isem pajjiżna jilħaq udjenza ta' miljuni ta' partitarji fl-Ewropa. Dan nagħmluh peress li l-brand Visit Malta hija sinonima ma' pajjiżna hija l-brand magħrufa madwar id-dinja peress li ninvestu ħafna fil-promozzjoni tal-pajjiż għal finijiet turistiċi. Però l-brand Visit Malta hija wkoll rappreżentanta tal-pajjiż għal għanijiet oħra, anke fil-business sabiex dejjem inkabru isem pajjiżna u l-futbol huwa mezz importanti li naraw li nilħqu udjenzi madwar id-dinja li jkunu interessati f'dan kollu, kemm fit-turiżmu kif anke f'investimenti f'pajjiżna. Huwa ta' pjaċir li ngħinu li timijiet Maltin jipparteċipaw f'dan il-kompetizzjonijiet Ewropej. Ovvjament jingħata exposure qawwi il-brand Visit Malta fuq il-mezzi diġitali kif ukoll fuq it-televiżjoni meta jxandru dawn il-logħbiet. Il-klabs involuti huma dawk ta' Floriana, Hamrun Spartans, Marsa Xlok u Valletta FC li se jikkompetu fil-futbol tal-irġiel. Minn barra hekk Valletta FC se jikkompetu fil-UEFA Youth League, Luxor St Andrews Futsal Club li se jikkompetu fil-UEFA Futsal Champions League u t-tim ta' Nisa Tamġa United li se jiddebuttaw fil-UEFA Women's Champions League.